sportivi. Renato Fidek. Grazie, il mio nucleo belli a comte le spettatori ta favorit news blabbarit tal-lum. Nibdew il-lum bil-kickboxing fejn żagħżugħ ta' 16 sena għamel l-unur lil-pajjiżna hekk kif rebaħ il-championship tad-dinja tal-kickboxing. Tal-huwa xejħ li f'Brandon Borg li kienet jikkompeti ma' kickboxers minn pajjiżi internazzjonali, fostom mill-Ingilterra, Għalija u l-Messiku, fejn kien ir-rebbieħ tas-sezzjoni ta' Muay Thai Boxing. Borg spiċċa fil-finali wara ntaż il-polza fejn għelet l-isfida tal-isqalli Emanuele Di Fotta ta' 23 sena. Borg ilu jitrejna dal-sport għal dal-aħħar 6 snin. Il-kompetizzjoni li kienet organizzata mill-World Martial Combat Federation saret fis-qalija fit-Trapani fejn kienet jittella il-Festival tal-Martial Arts li kien mifrux fuq medda ta' 3 ijiem. B'kollox kien hemm matmin Maltin oħra li jipparteċipaw f'dan it-tip ta' sports. Dwar dan favourit sports permezz ta' Rose Marie Sacco tkellem mal-championessa Brandon fejn staqsieh x'ġalli jibda l-karriera tal-kickboxing. Insegu. Bażikament kont inkun id-dar kont nara xi ċertu televiżjoni fejn jiskludaw it-tip ta' martial arts. U minn dejjem kont nitħajjar u darba sabni ħabib tiegħi u kien jitrani għaw modi Art of Fighting, ċaptana, u ħajjarni biex immur nibda u bdejt u basik ma nbqajt nitrani għaw tal-lum. Staqsejni u koll xħas dak il-moment li kien il-Konora Champion u mekk għax kiena ċistenna il-ħaq dan il-tragward. Għassajt fer kbir għax ġejt ma bniedem li kien gbar minni fl-età kien kellu 23 sena. Għassajt soddisfazzjon wara dak il-training kollu li għamilna, konna għaddejn 5 xhur straight bla waqfin, kull jum grazzi għal Simon Katkut l-istraktar tagħna. Ħassajt soddisfazzjon kbira għax tiġi champion tad-dinja mhux ħaġa żgħira, ġifieri xi ħaġa kbira li ħad tkun magħrufa mad-dinja kollha. Kif wasalt hemm l-ieħor kien ġiet qabli. Tajt naqa qalbi meta rajtu ikbar minni, imma mbagħad ħsibt fi training li tajna għadd issa qegħdinha. Namlu kollox l-instaw jekk narbħu narbħu jekk nitilfu nitilfu. Basta minn dan il-Malta li tlajna u l-prezentajna l-Malta. Proset Brandon nawguru lek ukoll iktar suċċessi fil-futur. Ara ddu issa ukoll